Il-kandidati tal-Partit Demokratiku se jkunu qed jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali taħt l-isem tal-Partit Nazzjonalista. Li jfisser li vot il-Partit Demokratiku jkun vot lill-Partit Nazzjonalista. Dan sar magħruf l-għada li Simon Busuttil u Marlin Farrugia ltaqgħu fid-Dar Ċentrali u ntqal li d-diskussjoni dwar koalizzjoni kienu avvanzati. F'rapporti f'midji oħra ntqal li fil-waqt li se jkunu fl-istess lista, il-kandidati tal-Partit Demokratiku jixtiequ jintarfu u biex jagħmlu dan x'aktarx se jiktbu tal-oranġ. Iżda din hija xi ħaġa li qed trid tkun stabilita anke x'intqal li jridu jittieħdu pariri dwar il-liġi kostituzzjonali. Il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil kien ilu jipprova jilħaq dan it-tip ta' ftehim u semmit ukoll possibilità ta' offerti simili mal-Alternattiva Demokratika li skont dak ir-rappurtat ma ċċettawx l-offerta. Marlin Farrugia kitbet fuq Facebook dwar l-irwol li se jkollhom u Busuttil u saħansitra qalet li fejn Simon Busuttil ma jafx se jgħalmuh. B'reazzjoni għal din l-aħbar il-Partit Laburista feraħ lill-Partit Nazzjonalista li issa għandu żewġ kapijiet.